nitkellmu ma' Fabio ma' Chris fuq il-comics u xi trid fir-realtà biex tagħmel comic. Fabio, inti tpinġihom il-comics, sox vera? Iva, artist tal-comics, eh? U minn fejn tibda? Propjament, meta tkun tagħmel comic, l-ewwel ma tibda mill-kunċett, il-kunċett tal-istorja, imbagħad tibda taħseb naqra fuq l-iskript kif ħatqasmu, u ovvjament il-character design, u tiddiżinja l-karattri. U fih ħafna xogħol comic, jew? Xi ħaġa li tista' tagħmel hekk ikollok kwart tal-emmula u. Fih ħafna xogħol, sfortunatament għalina l-Maltin mhuwiex everyday job. Barra minn Malta kulħadd li hu comic artist jaħdem fuq ikollu ċans għall-ispirazzjoni u hekk. Aħna jkollok naqra ċans wara ħin tax-xogħol u hekk. Insomma, tipprova tisraq naqra l-ħin biex taħdem fuq. U meta xi ħadd jgħidlek imma l-comics mhux xi ħaġa ta' tfal. X'inhi tweġiba tiegħek għax fir-realtà l-comics mhumiex xi ħaġa ta' tfal, mhux vera. Eżatt, il-comics proprjament bdew għat-tfal. Però jiena naħseb li ma' żmien żviluppaw mar-reader tagħhom li bażikament illum tantaw comics li huma tal-kbar li qegħdin jagħmlu r-rating ukoll għalihom isek kif tara film PG jew teen plus jew over 18 l-istess ħaġa l-comics. Alright Chris, passatemp tal-comics huwa passatemp li jiswa ħafna flus jew li m'għandek bżonn daqshekk flus biex tew. Le bħal kull passatemp ieħor jiswa l-flus, mbagħad dak li jkun ikollu budget u jaħdem. Skont il-budget li jkollu, ovvjament jiena bniedem li sfortunatament jew fortunatament uħda kif trid, inħobb ħafna affarijiet, jiġifieri daqskam għandi comics, għandi kotba, għandi films u għandi CDs. Mbagħad wieħed ovvjament jekk ħadd ixi statwi jiswa l-flus, ma jiddependi mill-individwu naħseb jiena. Issa mistoqsija għalikom it-tnejn, kieku jkollna nitkellmu, imma fuq dak il-karattru li meta semmi l-comics titbaxxi rasek u tinżal kappell. Għalik personali, li mwieħetu? Nistan immaġna li ġati tħakris. Jiena ma nistax ngħidlek li dal-karattru ma li semmiħ tneħ il-kappell, però jiena għalija kien xi ħaġa sinifikanti minn meta kont żgħir li huwa Spider-Man. U inti Chris Spider-Man ukoll? Jiena m'għandix karattru per se, jiġifieri jekk ikolli nagħżel karattru naħseb ikun il-Punisher, però iktar minn karattru jiena nfittex il-writer dak li jiktab l-istorja, ġifieri jiena meta nixxi comics ġenerament nfittex il-writer minn writer jekk nkun writer hawnli stejjer li jogħġbuni. Inħobb immur ħafna l-independence, eżempju Fabio ħobb il-Marvel ħafna, jiena jogħġbuna ħafna l-independent publications. Chris, inti tiktibhom l-istorja tal-comics. Storja ta' comic kif tkun? Bħal storja ta' ktieb, bħal skript ta' teatru, bħal skript ta' film? Fehm, fl-aħħar minn l-aħħar għandek storja. Ġifieri il-medium jiġi adattat għal kwalunkwe messaġġ li qed irid iwassal, meta qed jaħdem f'comics li għandek inti qed tikteb u għandek l-artist li mbagħad irid jivviżwalizza dak li qed tikteb. Jiġifieri inti għandek is-saħħa tal-istorja u għandek is-saħħa tal-artist. Ovvjament jien naħseb li nqasam iktar bħala li imexxi lej il-films għalfej għax il-films ukoll għandek grafika u klim, jiġifieri naħseb l-iktar medium li qerreplej huwa tal-films. Issa qegħdin nitkellmu fuq il-films. Ħafna drabi taqra ktieb, joħroġ film u wara li tara l-film tajt irrovinawh. Jiġri l-istess ħaġa fid-dinja tal-comics? Eżatt, fil-fatt tiġri ħafna hemm writer tajjeb għal ammur li dan pratikament kull darba li ħarġu film bbażat fuq l-istejjer tiegħu irrovinawhulu. Issa jiena qed nintervista comic writer u comic artist. Ġifieri jfisser li se jkollna superheroes Maltin ukoll? Da' żgur superheroes Maltin diġà kien hawn fil-passat. Mhux politikanti imma. Dawk il-qosna fil-Parlament. Però le, ġifieri żgur, però l-istejjer li qed nagħmlu jiena u Chris mhumiex ibbażat iktar fuq superhero. Aħna l-istejjer nħobbu nivvintaw noħorġu bihom jiena u Chris ikunu fuq nies tal-ġurnata tal-lum. Però jinqalawhom dejjem affarijiet naqra soprannaturali jew naqra science fiction. Però qegħdin taħdmu fuq comic li se jkun maħdum kompletament Malta. Mhux vera, l-artisti, l-istorja, il-publishing tiegħu kollox Malti, prodott Malti. Eżatt, fil-fatt qegħdin naħdmu fuq dal-comic The Golden Lizard li jiena kont ħriġ bil-kunċett, Chris oġbu l-kunċett u bdejna naħdmu fuq l-iskript tiegħu ġifieri. U għadu fil-proċess ġifieri għaddej mill-artworks, mill-coloring u fl-aħħar net mill-lettering ġifieri. Kemm hu twil dal-proċess, Chris? Fem twilu ġifieri aħna bdejna
jillu naħseb kemm jillu jillu fuq sentejn li ħriġ bl-idea int. Dażgur, dażgur, jillu li ħriġ bl-idea sentejn, però sa ma ssib il-kalerist kif għedna u għandna l-Mark ġifieri kalerist tajjeb u mal-ewwel morna l-esti għalih biex jidħol għal dal-proġett u laqa l-idea mal-ewwel ġifieri u għedna naħdmu bħala tim. Sali għanna ġifieri sissa l-istajna l-istorja. Kiteb l-iskript oriġinali Fabio, mbagħad arġajna dorna l-iskript u rranġajnih, penġih. Issa palissa qed fl-istadju tal-coloring ġifieri għandna xi pages testi ġiġa, issa once l-istu dawk nibdew naħsbu għall-publication. In the meantime jiena u Fabio Mark ġa qed naħsbu fuq storja oħra. Ġifieri qed nikbu l-iskript għat-tieni storja. Marku Mike matni oħra minn dawn li ngħidulhom iffissati. U ħanibdew qabel ma nitkellmu fuq xi ħaġa partikolari li huma din jorganizzaw, se nitkellmu fuq huma u ħajjithom u l-comics. Minn fejn bdiet imma l-ħajra irid toqgħod tara l-comics? Bażikament meta kont żgħir l-Ingilterra kuħadd kienu ġemma Bino, Dandy, Beezer, Topper, kien hemm Legal ukoll hekk iż-żmien, kien hemm Spider-Man, konna nġemma u comics importuhom. Kulħadd iġemma u jagħmel kelli niftakar mod kbira, mbagħad tegħu minnhom sparixxa jien. Imma minn hemm kien beda tħajqa u li jsu passjoni li comics. Kont ġejb Malta, ftit żmien jisni kom waqaf inġemm magħhom, imbagħad kienu konsept il-heavy metal comics dak iż-żmien u bdejt inġemma heavy metal comics. Meta ngħidu heavy metal comics? Huwa comics speċifiku li jismu heavy metal. Aha. U adult comic, bażikament, hemm ħafna stejjer tpinġijiet differenti u hekk. Mbagħad bdejt naqbad fuq manga, speċi mill-television Taljan dak iż-żmien l-Ingilterra ma tantx kellna manga meta ġejta u bdejt nara l-manga jisu kienu ġobni hekk is-stil tiegħu, bdejt nidħol fih ukoll. Sa Mark naf li daħal ukoll fid-dinja tal-comics għax ipinġi il-comics, però inti tagħmel xi ħaġa minn daw ukoll tikteb l-istejjer tpinġi u ġest taqra inti. Jien ġost naqra. U tikkummenta u tikkritika. Tikkummenta u nikkritika. Mark minn naħa l-oħra wieħed minn dawk li jpinġihom il-comics. Ekku. Kif tkellmu Fabio u Chris qabel jiena qed intihom il-kulur tal-proġett li qed jagħmlu ġifieri jassax bħalissa m'niex qed naħdem fuq arti tpinġi, qed naħdem iktar bil-Photoshop arti digitali ġifieri. U coloring essaċ, iktar mill-li... Madu xol tal-idej. Ne, għalissa n-fajna digitali bis. Il-ħajra li l-comics kif etnejdu, jien iktar miġbut li manga, iktar mill-li li comics amerikani ġifiri, tibda l-mħabba tijek, tibda mill-trabbejna kolla naraw il-television italjani ġifiri, tara l-cartoons ġifiri ġurnata. Għallu li Benji ġifiri minn hemm beda koll? U mux olli Benji u forsi Mazinga, Goldrake, jien f'dawk tal-età speċi. U daqxħaġa daqxħi iktar ek. Issa, il-karikaturi li kolla fil-gazzetti, dawk mux ukoll stampa b'istorja? Ija, fil-fatt, jekk tieħu l-origini ta' comics meta kienu bdew fil-19th century, kienu bdew b'dak il-mod. Fil-gazzetti dak iż-żmien in-nies biex jikkritikaw il-ħajja li kien hemm dak iż-żminijiet, kienu jagħmlu dawk karikaturi u kienu jħallu għam hemm. Imma jgħidu bl-Ingliż, a picture says a thousand words, u kienet ħafna żjed effettiva li jkollok stampa mpinġija. Iktar mill-li ħafna klejm li kienu qed jikkritikaw dak iż-żminijiet. Kienu indunaw kemm kien hemm b'saħħa ta' bħala medium. Iżjed tard jisu 1930s, 1920s in-nies bdew jagħmlu comics. Imbagħad minn hemm tfal bdew jixtru, kbar bdew jixtru. Kollox mexa minn hemm. Eżatt, digi. Matul dan il-weekend qiegħda ssir The Malta Comic Con. Mingħajr ma nistgħu li intom xi tip ta' setta li qegħdin tippruvaw twasslu xi tip ta' messaġġ. X'ħaj jiġri però dan il-weekend? Insomma, sagrifiċċji umani żgur li le, jiġri. Bażikament li ħaj jiġri dan huwa a gathering jew xi ħaġa hekk li comic fans jew anke minn mhuwiex comic fan jista' jiġi, jista' jara ħafna affarijiet li huma relatati ma' comics. Il-highlight ta' convention ħajkun ġibna artisti minn barra, għandna 6 artisti minn barra ġejjin. Huma rinomati ħafna fil-xena ta' comics. Wet mill-iktar rinomati li ħajkun huwa David Lloyd li kien ħadem fuq il-graphic novel V for Vendetta.